Il-lejl it-tajjeb u nilqawkom għal The Malta Barbecue League. 12 ġimgħa, 12 programm fejn rajna 13 tim ta' bitnejn jissiltu kontra xulxin. Imma llum fardlilna 3 biss. U tajnijom il-kedda dan, Kedda tista' tgħid minn programm għal ieħor u llum mhux binqas għaliex il-kedda l ħantuha millum hija kapaċissima tifhimhax baqa' l-aqwa 3 issa. Alla volja l-parteċipanti l-oħrajn xorta ħanżommuhom magħna għaliex taw il-100% qegħdin ġo qalbna. Ejwa, le veru, ħatkun esperjenza sabiħa li tibqa' għandna, mhux hekk? Ekku. Taf se jibqa' għandna wkoll? Ma fejn naf jien naf il-ħbiberija li għamilna magħhom li kell tajjeb illi sajruna l-preżentazzjonijiet ix-chefs. Ukoll dawk. Ma nafx. Il-kilos dan għax biex neħles minn dal-5 kilos li tellajt. 5. U kollha l-iktar li tidru li fil-ħib tarahom. Jiena żidt 4.5 ukoll, imma dak sinjali li l-ikel tant kien tajjeb illi ma rreżistejniex. Ejja, ma li tikol fid-disa ta' flaxija ma jgħinx. Imma, ejja marru għaddunkwe, ma nagħlijena u xrujena, sinjuri. Minn hawn ftit ieħor se jieħdlu dawn il-kontestanti gas dawn hawnhekk, se jsiru jafu xi jridu jsajru llum, se jieħdlu fil-mini market tagħna jaħtfu l-ingredjenti fil-veru sens tal-kelma anke ġlied u daqq tapon ikun hemm ġo. U mbagħad jaslu hawnhekk u jibdew isajru. Issa importanti illi ngħidulkom illi dawn jridu jimpressjonaw lix-xef tagħna biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar illum jieqaf wieħed hawnhekk u jispiċċaw it-tnejn. Tnejn illi ħajmorru fil-finalissima biex imbagħad wieħed biss jirbaħ din il-medalja. U dan barra l-pakkett sabiħ ta' rigali illi għandna lihom. Il-premju finali jinkludi kċina ta' barra inkluż il-barbecue u aċċessorji provduti minn Bull Europe u kompluta bl-irħam grazzi għal Chini Marbles valur ta' 15,000 euro. Mejda mamula kompletament bil-irħam valur ta' 3,500 euro grazzi għal Chini Marbles. Sistema ta' reverse osmosis grazzi għal Bridgepoint valur ta' 400 euro. Hamper ta' hood grazzi għal Azzuffar Fisheries. Hamper ta' laħam grazzi għal Churchill Butcher. Hamper tal-Hind grazzi għal George Borch Limited. Voucher għal prodotti Secotex grazzi għal Flamingo. Hamper ta' xejjes grazzi għal Muffimex. Hamper bi prodotti Fiorucci grazzi għal Attard & Co. Hamper ta' xorb grazzi għal M. De Mayo Wines and Spirits Limited. Għażla ta' prodotti Mighty Nuts grazzi għal M. Brand. Fl-Ixkun Limited Edition Gran Cavalier Sirag Jeroboam grazzi għal Emanuel Delicata. Il-valur totali tal-premjijiet u tal-fuq minn 20,000 euro. U bonur kbir, sinjuri, nilqgħu lill-finalisti tagħna tal-lum. Nibdew bil-pit boss duo wieħed mill-aħwa illi għadu josem, sinjuri Marlon! L-iktar darba diffiċli naħseb kienet meta is-secret dish kien il-kalamari. Kif kell nażel x'insajjar llum nażel filet jew ribaj. Jekk nirbaħ it-titlu niddedikah lill-familja tiegħi u b'mod speċjali t-tfajla s-sagrifiċċju kbir li qed tagħmel. U li fadal mill-fratelli Pirrone, Sinjuri Mauro! Naħseb l-iktar darba li diffiċli li sajjarta meta ovvjament kont waħdi. Naħseb meta kellna t-tiġiġa, chicken. Kieku x-xef illum kellu jgħidilna li rridu nsajru l-laħam, naħseb tkun xi ħaġa li tkun tajjeb għalija. Jekk nirbaħ it-titlu niddedikaha l-ħija għaliex f'kull anke minkejja li qed waħdi dejjem jgħetem biex jgħinni wkoll, il-mara tiegħi wkoll tgħinni, però wkoll niddedika għat-tifel tiegħi. U kienet diffiċli ħafna li jkun hemm grupp wieħed li jibqa' dej sal-aħħar, però dak il-grupp fani li naf kif jgħidu l-Ingliżi u għax bravi wkoll qegħdin fil-finali. Sinjuri, l-aħħar element tal-pit boss duo Ray George. L-iktar darba li tibda diffiċli bis-sajjar matul dal-programm naħseb l-ewwel darba sakemm tkun taf qisu kif ħataħdem is-sistema. Il-ħin, l-eċitament u biex tlaħħal kollox ma kollu naħseb l-ewwel darba, imbagħad tibda qisek iktar tidra l-affarijiet u
Jekk nerbaħ it-titlu l-tifel id-dieteka, għax spieċi bħalissa ma taġġaqqa ta' himmi u jekk allura jisu s-saħħa tiegħu nagħmlu koraġġ lejhu. Li kieku ikolli nażel x'insajr illum, naħseb papra. Iwa xi ġralek issa dejjem xi kummedja. Nemus da. Jekk naqbadhom. Bil-fire extinguisher. Ġa provaj baffariet okkar kura eżempju ġew umu jolluha iżom mhux huma. Xikċina. Jiena lekk idejjaqni s-sajf ħabba n-nemus. Ara waħda u vera, imma jikdmuk lejlek. Le, xin demmi tajjeb, jikdmu l-min ikollu demmu mnella. Tajjeb ġifiri aħna nis komuni mortali li jikdmuna n-nemus, ġifiri għanna demna ħażin. Ektix. All right. All right. Gidmitni xaħġa? Foni. Imlalla ma jikdmuk Le, asqab ma gidmitni għada. Ħanajtu x-xef isma minni. Parteċipanti, iktar serjetà minn is-salem. Iktar serjetà gidma, du miskin, u zaħira. Nilqaw magħna ix-xef! Parteċipanti, illum ħajkun qed jiġġudikakom Joe Vella! Ivana, xef, bonġu. Nilqaw magħna u ħanoffrilek drink biex nibdew bit-tajjeb x'taħseb. Għandu bar ħelwa jgħaddi magħna. Jena Joseph Vella, bil-karriera ta' xef meta kelli 15 sena. Propjament jena xtaqt nkun baker, imma ir-raġuni li kelli bil-forsi ikollok driving license, allura ma stajtx. Mbagħad kelli hija xef ukoll u kien ġal-lukanda u għalli biex niġġonjah fil-lukanda u minn hemm bdejna il-karriera tiegħi. Mbagħad mort l-iskola kienet il-Polytechnic u minn hemm maħris l-lura imma l-qoddim biex inkun executive chef tal-lukanda. Minn dejjem kont ħobb is-sajjar? Minn dejjem ta'. Jiena kont xej laki għax ommi kellha grocer żgħir. Allura meta kont nipprova meta kont l-iskola kont immur fil-grocer nieħu l-affarijiet u nipprepara. Il-friċ sommi kien dejjem ikun mimlija biex nkollu nipprova, fimt? Li konna nagħmlu l-iskola nimur nagħmel għad-dar u nivvinta aktar affarijiet. Joe, kif int? Tajjeb ta'. Illum stidinnik hawnhekk qiegħed fil-bar iż-żgħir tiegħi u jiena ħanofrilek drink kif għad li inti mhux qawwi ħabbattuhom importanti u x'hekk. Ma suppost ma jkunx alkohol. Jaffet badaqsek. Għalhekk ġina meġġi mamanti. Arġen, jit-impressjonani minn ġimgħa l-oħra. Xef, għamiltulek ħafif. Tajjeb. All right? Xef, mela, inti ilek għal diversi snin mhux hekk bħala xef. U kif evolvejtek? Jiġifieri għadek is-sajjar illum jew mxejta xi ħaġa oħra? Le, jiena ma jidħolx fik-ċina ma kunx jiena. Xorta għadek. Biss iktar fuq konsulenza milli fik-ċina. Meta ngħidu konsulenza x'din? Konsulenza x'tagħmel? Ħanajdlek illum il-ġurnata jkun hawn dejjem ikun hawn bżonn għajnuna ta' kollox, fimt? Għalkemm hawn xeffijiet tajbin ħafna ġifieri, ikun hawn min ikollu bżonn għajnuna fuq ċertu menus, costings, organization ta' ċina, organizzazzjoni ta' banqueting, portfolio ta' U hemm tidħol int. U hemm nidħol. U inti tuħsib lukandi kbar ukoll. U tintaqa' ma' diversi timijiet. X'inhu importanti f'tim tal-ċina? Ara ħajdlek, jiena kont imexxi lukanda li kelli 7 xef. Kollha kont noħodhom mill-iskola kważi, jiġu mill-iskola mill-ITS, ħafna minnhom, 3/4 minnhom. Imma l-importanti li żommhom maqudin u importanti li jkunu ddixxiplinati.
hekk ma jkollok disċiplina fiċ-Ċina, titlef kollox. Bħal ħafna disċiplini wara ma ċina nimmaġina. Fiċ-Ċina għandek bżonn ikollok konċentrazzjoni ta' kollox. U jekk tagħmel żball kapaċi tweġġa' xi ħadd ukoll. U dejjem ngħid jekk inti ikollok xi teach jew mamudija jew proċett whatever xi jkollok okkażjoni. Dak li ikun ilu looking forward għalija ħafna. Hekk inti tħassar ilu dik. Għal-dejjem. Il-memorja għal-dejjem, l vera. Xef, x'kienet l-iktar ħaġa stramba li qatt sajjart? Jiena ma tantx jien avventurus li nagħmel affarijiet strambi. Ġbi kangaruż u hekk minn dawn xejn. Ma tantx jien dan. Biss waħda li kellna competition niftakar kienet mystery box u ġad il-kaxxa sibna salzett bacon u daw l-affarijiet baked beans. Fxilt. Kombinazzjoni kif għamilna għandna ġimgħa l-oħra kienet breakfast. U trid tagħmel il-main course biex, ġifieri kellna daqsxejn ma ħaddit ukoll. Xef, hemmhekk għandna 3 irġiel għax in-nisa sfortunatament as we went along. Tlifnihom u la qegħdin hawnhekk sinjal li minn dawk in-nies kollha daw xi ħaġa speċjali għandhom. X'iridu jagħmlu llejla biex jimpressjonawk? Ħanajdlek, fiċ-Ċina ma tantx għandek xi pressjona, fimt? L-iktar l-oġġett li tiffoka huwa l-presentation, it-tasting, u kissa jkun ma timlix xi platt enormi. Minn dak Għax inti skont l-okkażjoni inti li jkollok. Fil-fatt biex nagħmel daqsxejn annotazzjoni hekk, in-nies li kienu ħafna drabi jippreparaw dal-platters kbar kollha tlifnihom. Jiġifieri baqgħanna hawnhekk 3 l-iktar li jinħlew biex jiddekoraw il-platt żgħir. L-importanti li jkollok affarijiet ftit u tajba. U bis-sens. Għandek xi parira li qabel niġu għassi u no? Le, li jaħdmu polit, l-importanti li ndafa wkoll. Għax Talmuha mal-ġimgħat dik, xef, mal-ġimgħat. Inti aħna meta konna nkunu nikkompetu barra minn Malta, il-ġudges ikunu miegħek u l-indafa għal bżonn jitilfulek il-competition. U tajjeb li ngħidu li importanti. Medalji tad-Deplej Malta ġab għal darba Għal-kuriżità hekk. ħadda fimni, Luxemburg konna tajjeb ħafna fin-national team. Deb. L-Ungerija ħadna deb, ħadna Ireland ukoll ħadna deb. Tara naqra ta'. Ġifieri ifimni għaw Malta għaw ħafna xefijiet tajbin. Xef, jiena mhux qed ngħidra lik illum inkun onest. Ngħidlek good luck. U issa tistgħu tgħaddu għall-mejda uffiċjali tax-xejn. Fejn appoġġi u d-duq l-istess mejda illi min jirbaħ se jħodha miegħu id-dar, ġifieri sabiħa. Grazzi għal Ċini Marbles. Xef, wasal il-ħin. X'intolli hemm taħt ikunu jafu se jsajru l-lejla. Xi ħaġa tal-imħabba. Kard. Mela, nippermetti li ħanaqrawha tajjeb. Ġibt tfajla ġo lukanda, nixtieq noħroġha fil-veranda. Insipikla tajba u bnina u inti biss tista' taqdina. Mela jekk qed nifhem sew għandna dil-koppja u b'xi mod u x'hekk xeff iridu nsajrulhom. Romantik. Xi romantic platter. Mela, għandna ftit regolamenti differenti mis-soltu għaliex il-plating ħajsir fl-istess reċipjent, platt, sejħulu li tridu tajjeb, tridu tippreparaw għal 2 min-nies kif semma tajjeb ix-xef qabel taqbżux dak il-porzjon, alright, m'għandniex bżonn iktar minn hekk. U ovvjament hija serata partikolari ta' mħabba. U ħantukom basket, grazzi għal tal-lira, minn hawn nixtieq ringrazzjahom għax għandhom ftit. Illi bieħ tistgħu iżżejnu u tagħmlu l-platt iktar attrenti fi xef int għandek ġiex irwol illum. Tajjeb dak ta' Cupido, tajjeb u anke dak ta' xef illi finalment tidduq. U nilqawkom għal The Malta Barbecue League u jekk għadkom ma fastux like fuq il-Facebook page tagħna, idħlu issa u wafsu waraw il-kontenuti li ta' kull ġimgħa nitfgħu ta' daw in-nies ta' daw il-finalisti wkoll bħalissa. Għandna wkoll website illi jekk tridu teħtlu fiha din il-website fiha affarijiet interessanti dwar il-kontestanti ma mhux biss. Qed nitfgħu wkoll affarijiet illi jinteressaw il dawk il-barbecuers kollha ta' Malta u anke ta' Għawdex. Ma nistax ħallikom Taf x'qed ngħid jien?
Illi qed norbu lejn l-aħħar u ħanimmissja ħafna affarijiet minn hawn. Nimmissja lilkom, parteċipanti, l-eċitament, L-imħabba. it-tensjoni, il-ferħ, id-diżappunt. U ħanimmissja il-buttuna l-ħamra kulħadd jgħidu jsemmijieli fit-toroq kemm nagħmel il-countdown tajjeb u sabiħ. Rajjen, ħadd ma jgħidili. ħadd ma U jgħidili. għajma, għadda kif fissat li tittafazajent il-buttuna Le, jaħħa. taf li qasadni. U melek. Qasadni s-sandis fuq Ejja, ieħor. fl-aħħar u fuq tal-lema. tfajt. Are, ħammullem. Mela, parteċipanti, 3, 2, 1, jitla' il-ħin! Ma terġax ta' pasa oħra, ġobba well done, no? All right. ċifuħu, għamil wahda. Issa, ta' pasa hija. George, Għalli Daniel, x'għandek f'moħħok għal din lejla romantika ta' dawn it-tnejn? mela bħala ideja fuħi għandi surf and turf flutter, All right. ħajkun konsisti daqxejn taljata, daqxejn dak breast
Alright. U ftit prawns, king prawns. Mikolli il-base tiegħu ħajkun patata max biftit coconut milk u nutmeg u butir. Is-signature tiegħek. Is-signature tiegħi dik, eżatt. Imbagħad ħajkolli honey glazed vegetables, ftit karotti, cherry tomatoes, mushrooms u basal. ħajkolli ftit asparagus ukoll. U on the side tal-papra ħajkolli daqsxejn figs griljati wkoll. Bes li l-atmosfera. U l-papra tmur s-serfu n-naħħa is-sweet, mhux savory, ġifieri. Meta smajt bil-suġġett, bil-iktar romantika, u kellek jisek illum, naħseb waħda mill-uniċi drabi li kellek dak kollu li trid. Dak kollu li trid, imma fil-verità jaf ikun iktar diffiċli għax inti kollok item is-soltu u dik l-item inti tikkreja biha. Tgħid tara, irrid nagħmel hekk jew hekk. U mbagħad meta jkollok minn moħħok tibda timmaġina ħafna affarijiet. U fil-verità tgħid imma da biżejjed. Jew iżejjed. Kloħroġ it-tfajl eżempju murdejt u jġib li dak gerger tajjeb ittifaq allura jisu. Nispera li brika li ħatat lil dil koppja ħadd kompli iżidilhom ma' romantiċiżmu. Ekku. Good luck. Thank you. U bħal dejjem nimmaġina li ġandek idea kif ħadd iplejtja. Ejja, dik l-għu nibda Pitter fuq. Min hemm tibda, eżatt, Pitter dik il-kelma tuża. Fedejk. Thank you. Marlon, x'għandek tajjeb għalina llum, mhux għalina għall-kopja. Mela, bħalissa qed nipprepara s-sibas ħanifilet jaħħa biex nużaħħa bħala filet. Kien ilek tixtieq issajjar ħuta? Ifimni iktar xtaqt nifoka fuq laħam, eżin sissa fil-kompetizzjoni kollha għadni qatt ma sajjart xi ħaġa li relatata literalment ma' beef. Però fl-opinjoni tiegħi u personalment jekk infittex ħaġa romantika iktar nippreferi xi ħaġa ħuta li forsi xi ħaġa iktar. Jiena naqbel miegħek Fodi, ma nafx jara l-hemm immur kieku. Imma issa ħanipprova nagħmel is-sibas għalissa ħanifilet jaħħa għandi idea f'moħħi ma rrid nara kif ħanagħmel execution tagħha. Ħanipprova nagħmel prombis, naf li l-ħin daqsxejn qasir imma ħanipprova nagħmel l-istina għal l-patata biex issa nibda lilu mal-ewwel, għandi s-semen, ħanuża daqsxejn frott, mango u blueberries. Għandi idea f'moħħi imma ovvjament għandi daqsxejn trufijiet li nara naqra. Ibsa kienet illum compared ma' s-soltu. Ismani, kif qal-ħija, x'drab iktar ma jkollok iktar għar. Aħjar ikollok item waħda u tifoka fuq di kulħaddek, ġifieri kollok il-ġid kol tad-dinja m'intix kontent, kollok ħaġa waħda, kontent. Ġifieri. Ma ninsab ċert li kif għamiltu sal-lum il-ġurnata. Et-tilta li jintkom ħat impressjonawna M'għandix dubju. Fidejk mhux ħantelefek iktar għax il-ħin għaddej. Mauro, apparti li naħseb vujt jgħidilna il-melħ kollu l-oxon, x'għandek f'moħħok? Mela, għandna platter surf and turf. Jiet nagħmel ħuta għal sale, qed insajra fil-melħ fuq il-barbecue. Li nispjegaw għal ma jafx x'inhi, taqbad il-melħ mhux hekk tiksih kollu fuq il-ħuta mbagħad issejri bil-sħana. Ġieli provajt qabel fuq barbecue? Ġieli provajt fuq barbecue. Sewa x'int tħobbtu naqra riskier bħala persuna. Hija xi ħaġa li hija mhix daqshekk konvenzjonali fuq il-barbecue, però minħabba li hemm dik il-pjanċa effettivament inti faċilment tista' ssawera ġo barbecue. Ħankun mal-ħuta ħankun qed inservi ftit kalamari u ftit pron u fuq id-dix li oħra nkun qed nagħmel ftit taljata xi koppja qalu li jħobbu minn kollox. Allura tinħadd. Daqshekk ma speċifikawx. Kif ħatta l-idea ta' li tissajjar for romantic dinner? Ħaġa romantiku? Naqqa xejta. U x'inhu li kell? Iġi meta xi ħadd jgħidlek sajjar li xi romantika. Kif eżempju jiġuk il-klamari, ma tantx huma romantiċi f'moħħi, ma insomma. Ifhem. Jiena plat normalment nħobb nibleħ naqra, imma biex inkun romantika jkolli naqqaslu naħseb naqra. Isma' ħanħallik taħdem. Daw romantiċi qegħdin hekk, pakketti pakkjati sew. Grazzi. Xef, it-tema hija ikla romantika. Il-possibiltajiet huma miftuħa ħafna. Kieku inti personali b'dik il-pentri u b'dak kollu. Fejn kont mur?
Ara, għandhom l-affarijiet kollha għandhom il-ħut, għandhom il-salamun, għandhom il-klamari, għandhom il-prons, u mbagħad għandhom id-dak ukoll. Li id-dak jista' jużaw pereżempju xi ħaġa frott magħha wkoll. Qed tifhem? Jifi jistgħu jagħżu pereżempju xi feskos, pereżempju jagħmlu daqsxejn papra, pereżempju bil-frott, bil-fruċċatni u dawn affarijiet, u mbagħad għandek il-ħut. Fimt? Il-ħut pereżempju hemm minn kollox, fimt jista' jiffilit jawwa pulita. L-importanti bejn jkollok romantic dinner mhux isservi xi ħuta sieħa. X'tollik. Bajt. Portion żgħir, qed tifhem bad għandek il-klamari u għandek il-prons jifid tagħmel xi ħaġa pulita. Għandhom vizzju. Naħseb it-timijiet kważi kollha ħana għandu hekk. Ma tantx daħlu l-element tal-frott. Fl-ewwel episodju. L-episodji kellna naqgħu frott kellna ħafna mbagħad. Il-frott jidħol f'ħafna affarijiet, ġifieri, qed tifhem? U speċjalment jiena romantic dinner naħseb jiġini mill-ewwel f'moħħi. Tajjeb, u tagħmel pereżempju hemm dik il-papra. Il-papra jista' jagħmel Orange. li hemm l-iktar li tispikka, qed tifhem? U hija ħaġa partikolari, żija evening. Xef, qed nisemmu aktar romantika. Jien ma nafx imma qed fil-gallerija taf kif ħaġa ġib l-ora. Il-porzjonijiet diġà semmejt int li huma importanti, imma importanti wkoll xi servijenna forsi xewk, forsi xi ħaġa li tittuża. L-importanti li ħadd tagħmel romantic dinner la jkollok xewk, la jkollok ħada, ma jkollok xejn. Importanti jkun kollox li tiekol u daqshekk, qed tifhem? La toqgħod titħammeġ u dawn l-affarijiet. Xaġa li ma semmejniex ukoll illi jekk is-soltu nkunu qed nippretendu presentation tajba, darba it-tema ħadd affettwa ħafna l-presentation, ġifieri aħna tajnihom biex jaħdmu ma' parti hekk irridu jkunu kreattivi biżżejjed biex joħorġu b'xi sura. Huma daqsxejn li rajt jiena qed tifhimni qed jiffokaw fuq il-presentation anke kif qed jaħdmu. Qed tifhem ġifieri naħseb li ikonna li konna ġispatti tajbin. Tal-aħħar, diġà aċċennajnija fil-bidu kemm importanti f'dal livell li jkun hemm kollox. L-indaf, il-preżentazzjoni, t-toma, kemm importanti. Le, ifibdi, anka sempliċiment il-chopping board. Il-chopping board ma tistax isservi kollox fuqha. Fimtek għalek għandek il-kuluri ta' chopping board, hekk għandek il-ħut, ma tistax tagħmilha fuq affarijiet li ma temmux magħha. Ġifieri tmur magħha għandek il-blu mal-ħut. Qed tifhimni ġifieri għandek l-iskala tagħhom. U anke kif tqaxxar. Anke kif tqaxxar fimt, itqaxxar ċertu wasal hekk, mhux kollox fuq il-mejda fimt. Tkollok bawl, qaxxar fija, mbagħad ġast termi fl-affarijiet. Fimt dak affarijiet importanti. Tara xiex huwa konsulent, u xejn. Morru ndurhom dawra ħallituhom konsulenza ta' malaj xef. Rej, għandna xef tfehmu malaj fiex wasalt palissa? Ej, famana, mala għandi l-ħaxix ġa glazjajt ftit blasel fuq il-lava stone biex ġa karamelajz, sambat fl-axħar ftit nerġan teħdi kena ħid uħarbu għandi il-papra samtila għal-ġilda taħħat fajta għamilħ biex kun jista joħroġ l-ilma tal-fjett. Umbat kemm nagħmilha fuq il-barbecue nissil jala il-fett l-ewwel umbat insajjara ġo l-fett tagħha stess. Hawnhekk għandi ftit king prawns bil-bit ċer tomatoes, daqsxejn butir u ftit inbit abjad tisiru. U hawnhekk għandi taljata qiegħda ssir bil-mod fuq il-barbecue u mbagħad għandi il-figs qegħdin jinħallu bil-mod mal-naħħa Glazjajthom xi ħaġa. Ejja, glazjajthom blaser ukoll, ftit bżar u ftit mielħ u daqsik. Xef, ħan nitolbok xi ħaġa tajba u xi ħaġa li jista' jagħmel aħjar. Le, ifhimni, jekk tinsaqsi mal-papra, pereżempju, x'ħadd tagħmel? Mela, mal-papra ħajkelli daqsxejn sos tal-fig ukoll, ħajkun għal fuqha. Għal fuq it-taljata ħajkolli daqsxejn olive oil biftit ħaba tiegħu, daqsxejn ċilis u daqsxejn torsin ukoll naħa tiegħu u għal king prawns ħajkolli il-liquid li is-sos li saru fih huma stess fuqhom. U kellek tgħidlu xi ħaġa biex imbuttatura, xef biex tgħinu ftit. Fimni, skont kif ħadd tagħmel il-king prawns, fimt importanti li
peress hija romantic dinner, l-importanti li ma jkunx hemm affarijiet li tittoqgħod. Le, ħajkunu servuti imqaxrin, rashom ħatkun hemmhekk, ġast kemm jaqbdu u dan, ġifieri. Il-pjan hemm qiegħed xef, il-pjan hemm qiegħed. Tarej George, għandna l-Marlon. Fiex wasalt x'qed tagħmel? Ma bħalissa qed nipprepara il-bisk biex nużah bħala sos speċjalment għal fuq is-sibas. Għadni kif zitt il-cream cheese biex issa nibblendja kollox u nkun nista' nsaffi l-affarijiet. Ovvjament jien tfajt il-prawns bil-qoxrob kollox biex kemm jista' jkun nieħu il-flavors. Rossjerkom il-prawns qabel ir-rjus? Le. Lejtom mal-basal u maċċetom għatawsu mal-garlic, zit ftit stock, vegetable stock, zit daqsxejn tomato juice u il-cream cheese. Is-siba s-filit jajta u s-sizin jajta bżar u melħ, għamilt parma hemm u feta cheese, għandi s-salamun u għandi l-prawns li dawk ħarbdan sajjerom minn hawn ftit tal-ħin ieħor. Il-xew kull ir-rjus x'għamilt bihom? Dawk li dik-vertar mejtom, sajtom biex nagħmel stock imma l-ħin daqsxejn limitat. Tifhem? Ejja, il-ħin daqsxejn Talla limitat. dik il-ħaġa ħażina xef fisek li rajt. Ejja. U kieku kellek tiħin buttatura tgħinu ftit, x'taħseb xef? Issa kemm ikun qed jagħmel dak sajt tagħmel l-istok tagħhom, fim? Ejja. Kollok iktar flavor. F'moħħi bdejt ngħid li ġewwa nawel mhux ħanoħroġ il-flavors kollha minn ġo fihom, ma nimmaġina li nkun għas pressure kont noħroġ xi ħaġa. Mhux li kont noħroġ xi ħaġa. Il-pressure. Il-pressure. Ma Sander xef. Mauro, mhux biex teċiża ruħek imma ġibtlek ix-xef. Ħajjeb, tispjegalu ftit inti tagħmel. Mela, il-ħuta bit-sħana tal-dasa redna l-iktar qabel mill-ħsib, s-soltu tħoddi xi 45 minutes. So 35 minutes kienet lesta mabba li hemm il-melħ xorta tibqa' sħuna, rġajt iċċekkjat it-temperatura qiegħda iktar minn 150 ġifieri saret żgur il-ħuta. Sejfi għadxek. Neksu xillu. Għawek jessan dettaljata, nitfaħħa daqt. Għandu koll smashed potatoes, forsi nitfatnej fil-plat, dik għallejta, għaffixta tikka, tfajtila naqbutir, nigrilja. Għandu kalamari, għedin nisiru, u l-pron. U għawek għandi xie vegetables li jissa għankun għed nimmixjom with mashed beans. Ġisu naqata paste mal-vegetables. Xef, jekk għandek xi mistoqsija u hekk now is the time kif jgħidu. U kif bessibek qassam il-platt ġifieri? Mela, il-ħuta ħanifiltra biċċa minna. Għanamel il-pron u l-kalamari. Sewa, bat għandi il-bawla l-ftit vegetables u żewġ patati. Għatamlhom separati. Jew hekk issa kif jgħidu. Mauro, żomm f'moħħok li dawn ma' koppja u l-lejla min jaf x'għandu f'moħħhom. Issa naraw. Le, biex iżomma f'moħħok, xejn ħajjek. Issa naraw. Alright. Tlaqna, kompli. Xef, issa wasal il-ħin li nibdew nagħmlu ftit kontrihom, jew fuqhom. Jiena tinkwetani. Jiena ħajġenna li xef fillu. Xef, inti tekniku ħafna. Għajna dwar kif inhi. Tipu titkollox għax għandek imdorri bi standard solin, għallum il-ġota konsulent. Xek, sura ħafna nies differenti. Xef, nibdew mill-qoddim, nibdew minn Ray George. X'taħseb? Ifimni, u jaħdem ġifieri mhux qed jaħdem ħażin, imma ċertu ħajġin mhux qiegħed hemmhekk. Għalija jiena tliet ħalijum mhux qed jaħdmu kif bil-standards ta' restaurant. Illi ħana jiena dejjem ngħid li meta ħatkun ħatibda sajjar, mhux ħatqaxxar il-basla u mbagħad titfaħħa s-sajjar, u mbagħad taqbad xi ħaġa oħra tkun tagħmilha. Tipprepara kollox, u mbagħad tibda taqqat il-platt. Kemm jew gost qed tgħid għax il-mara tiegħi ma tifhimix din. Taqla li kollox. Għax inti xorta l-istess affarijiet ħatamel, imma ħadd l-ewwel tipprepara kollox u kif għadt l-ewwel meta inti pereżempju tqaxxar ċertu affarijiet ħaxix
whatever, bassar, whatever xtid tagħmel, alright? Titfa' kollox ġabba, mhux titfa' kollox fuq il-chopping board u taf tħallat lek Ejna fuq mal-oħra. ftit iktar. Fuq Ray George, kif sejjer? Ray George ta' qudiem. Ray George, Brest u hekk. dak mhux qed jaħdem ħażin, moħħu hemm x'inhu jagħmel, ma nafx Ħin kif qiegħed ma nafx kemm ħajlaħħaq jiena. il-papra. Ma sifra. Le, ifimni, il-papra ma tantx titħin. Titħin. Għax inti il-papra ma tistax issajjara tru, titħalla xej pink. Alright. Tifimni ġifieri Jagħmel sew, jien ma ddajjaqniex dik, fimt? Biss jien naħseb il-combination li għamel tal-affarijiet tal-laħam irrid naraħ fil-plattat. Alright, immorru Għal-ħuħ. għal-ħuħ Marlon. Għal-ħuħ. Marlon nkwetak ħafna, għax jiena kom hemm kont Ifimni, u kienet tiffilit għal-ħuta sewa. Il-ħuta apparti li kellu s-sikina ħażina li kienet tiffilitja u għatlu jena bida jgħamil l-sforz fuq il-filit. Bida jkisser il-laħam tal-filit. U imma anke għammetta li kieniet daqxej eċitat. eċitatu. Il-fażiji li jiex, fuxek. Ija. Biss għamil rolat tal-ħuta, għamilha bil-parmahem, daħħal xej parmahem u feta ċis maħħa. Tajjeb. L-istess għadni ma naf kif ħajlaħħaq. Qed jinkwetawk. Għax inti 18 minuta fadal u għadni ma naf kemm ħajlaħħaq jifferi isajjar kollox. Li najdaj percent da sepp ħatifada xej. Sushi. Mauro, l-iktar wieħed naħseb li għandu xi sajjer. Naħseb jiena u xek. Jiena, sajjar, moħħu jaf xirrit jagħmel u ma jagħmilx, biss taħseb jiena ħajamel ħafna. Anka l-porzjon naħseb ħajkun Tippronostika il-ħanin, qed nara dik il-patata li qed naraw bħalissa. tifhem ġifieri lemma patata ħajamel mhux ħajamel. ċadik, għax minn hawn naqra b'mod. Għajnejja ma dik kienu laqgħa. Biss għalek ġifieri tittara x'ħajitfgħu fil-platt l-ewwel u mbagħad tara hemm. Mela, x'jeb dak il-mument kważi wasal, Issa dik importanti li qed isajru u ħajħallu wara dak ħajtilfu l-punti. Għax inti li s-sajjar titisservi. Għax tkun ħela. Għax kun ħela. U ħela metajba Għal-ħat. Tara, ma l-kruħa jgħoda għabi kbira di. Thank you. Parteċipanti, għadlilkom 15 il-minuta. Ibdew aħsbu biex titfaw fil-plat. Naf li baqa imma jaldi mara jista drajtu. Fadlilkom
3 minuti. 3 minuti. Lestu l-platt, ħbib, lestu il-platt. Tisa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ifqu sajru. Kważi kulħadd kien lest il-mejja. U wasal il-ħin tal-verdett. Xef, minna uftiti u għal se tibda ddu il-platti, imma qabel ħanat il-linja innaħa l-ora fejem il-barbecues u hemm Daniel. Dan, xintom tam? Għax bħalissa nkun qed ngħinhom ftit isibu isem għall-platt, taf kif. U bħalissa għandhom xi ħaġa tajba f'idejhom biex ta' fint wara dik il-battikata ikollhom xi ħaġa ħelwa grazzi għal Maple biex ikun jistgħu jgawduha. Ħalli ftit warajk, ħalli tkun tista' tispjega. U mbagħad kula għax naf li tkun 700 sena. Għajdina x-semmejt il-platt u spieganna fuq xamiltinna. Jismu Surf and Turf for two. Għamilna taljata b'daqxejn sos bil-parsley, basil, chili, garlic u daqxejn olive oil. Tsajlu ċimiċurin. Xef, fidejk. Tistaddu, xef. Il-pirrone, Mauro, x'jismu l-platt? Ta' parsi ma nafx. Il-platt jismu pirrone għal sale. Isma' naqra ta' Ovvjament jismu hekk minħabba li l-ingredient sigrit u prinċipali fil-platt huwa l-melħ, kemm fil-ħut kif ukoll fil-mod kif immarinajna l-laħm. Immarinajt il-laħm. Hemm ukoll il-kalamari, hemm il-pron, hemm xi vegetables mħaltin mal-beans u fl-aħħar hemm ukoll l-smashed potatoes. fidejk xef. Marlon, x'semmejna l-platt u bej wieħed u ieħor x'għamiltilna? Ma l-isem tal-platt huwa Spark Platter. Alright. Ma nafx minn fejn ġej. Ir-raġuni hija it-tema ovvjament hija romantic evening u dak il-platt huwa il-ħaġa għandek bżonn biex tqabbad dik l-ispark u s-serata tkun Bomba. bomba. Jew romantika. U hija. X'għamiltilna? Mela, bħala platt
L-ingredienti li użajt huma sibas, għamilt filet bil-parma ham u feta cheese, għamilt prawn bisque u finixxajta b'daqsxejn crushed pistachios, għamilt il-grilled prawns, użajt daqsxejn sweet chili sauce, lime u soy sauce. U għamilt ukoll cured salmon bifrawli blueberries u mango u daqsxejn maple syrup. ċaġa friska, għax-xef biex idduq. Chef? U sama x-xef joħroġ bil-verdet tiegħu, aħna ħanitolbukom ftit paċenzja tistennew hemmhekk sadattant ħanirringrazzjaw daqsxejn il-kull min għena biex tellajna din il-produzzjoni din il-ġimgħa. Lura fuq di Malta Barbecue League għall-iktar parti ibsa u llum ibsa iktar mis-soltu għax tnejn minn dawn it-tlieta li għandna hawnhekk ħajkunu qegħdin jibqgħu sejrin fil-finali u sfortunatament xi ħadd minnkom ħajqafaw. Min qalbi nirringrazzjakom talli kontu magħna matul dan il-vjaġġ kollu, l-iktar nies li sajjartu, nispera li ħadtu pjaċir daqskemm aħna ħadna pjaċir bikom. Però xef, kif għadlek fil-bidu mu qed ngħid għalik xejn. U ħanitolbok tgħidli di mhux daqshekk jibsa għax sabiħa. Ħanitolbok tgħidli l-iktar platt illi laqtek il-lejla. L-aħjar platt għalija jien bħala presentation u bħala toma kienu number 3. Li qed titkellmu fuq Marlon. Chef, ir-raġunijiet forsi tispjegalna ftit fuq il-platt? Mela, il-flavors kienu tajbin. Per eżempju bħal salamun bħal li kienet smoke, għamel il-frott mar kien hemm combination tajba. Ħa wkoll biċċa xogħol li għamel ir-rollat tal-ħut li għamilha bil-parma ham u l-feta cheese li meta kombinaw ma' xulxin kien hemm flavor tajba. Okay? Il-patata għalkemm kienet fuq il-barbecue ħarġet tajba u saret tajjeb. U inol il-flavors ta' kull item kienu daqsxejn partikolari, ġifieri kienu tajbin anke pereżempju bħal bronz u hekk kien hemm anke dik is-citrus tagħhom kien tajjeb. Bravo Marlon. Mela Marlon, intuħ ċabċipa kbira għax huwa l-ewwel finalista di Malta Barbecue League. Grazzi ħafna Marlon. Jibqa' ieħor u ieħor. Nej. Wieħed minnhom biss se jsipruħu fil-finali, Daniel fidejk biex tmexxina int. U ħajkonna nitilfu wieħed minnkom. Għandna lil Ray George, għandna lil Mauro. Xef ħanitolbok sfortunatament tgħidli l-inqas platt illi laqtek mit-tlieta li kellek il-lejla. Mela, mux ħanajt li naqsu li kien inqas ħafna mill-oħrajn. Ħan nitkellem fuq number 2. Bħala ħuta għalija kienet tajba ħafna, bħala l-sale kif jgħid fuq il-barbecue, anke l-flavor kienet tajba. Biss bħala platt li xtaqna aħna ikun bħala romantik u bħala anka xogħol ma kienx daqshekk daqs l-oħrajn. Xef, ħana tolbok tajdi li ċara il-min tixtieq li twaqqafaw? Le, ġifieri li ngħid li hemm
bħala platt għalkemm ġifieri il-flavors kienu tajbin, ma kienx hemm biżejjed xogħol għall-platt. Qed tifhem? Sfortunatament, Mauro, il-pirrone imxew ħafna imma sa jifqu hawnhekk nirringrazzjaw kontuħ ċabċipa għax kien wieħed mit-top tritana u ħankunu qed nagħtuk voucher grazzi għall-Bolt biex toqgħod relax mingħajr sħana u jġibulek l-ikel grazzi lill-Bolt Food. Awtomatikament allura jibqadna it-tieni finalist li jiġi it-tewmi ta' Marlon u għandna magħna lil Ray George ċabċipa! Chef, il-platt tiegħu. Mela, presentation kienet sabiħa pulita, bħala ħaxix għamil tal-portion wieħed li ma kienx ħajjieħu, tifir kellek xi ġlieda. Għaddejjem trid jekk għandek għal ġiex persuni trid tagħmel kollox eżatt għal ġiex persuni. Ħalli meta jaqsmu jkun hemm dak. Il-ħobs meta tagħmilha fuq l-affarijiet sħan u titfa' s-sod dak jiġi soggy. Hekk inti tisservi xi ħaġa toasted bread, tisserviha separata. Okay? Bħala taste kienu tajbin. Prosi. Bravo, proset lilek ukoll, chef. Għandna lil Marlon, għandna lil Ray George kif qed tħossukom il-ħadd tkunu qed tmorru kontra xulxin fil-finali. Eċitati. Eċċitati? Tħossana, għax tgħid bdejna fl-imkien, issa qegħdin rivali ta' xulxin, u ma end of the day. Meta konna żgħar konna nġildu bil-pon, issa llum niġġieldu. Kif ngħidu jalla jirbaħ l-aħjar wieħed fostkom it-tnejn. U sinjuri, wasanna fit-tmiem episodju ieħor ta' qabel tal-aħħar, id-darba li jmiss mhux se jkollna ħafna kompetituri imma tnejn titilfuhx għax huwa l-gran finale, ovvjament se jkollhom jaqtfu ħafna iktar biex ikunu jistgħu jieħdu il-medalja u anke ir-rigali lura d-dar magħhom. Tajb li ngħidu li dawn huma il-finalisti. U komplu pruva waqta u minn minnhom it-tnejn ħajkun qed jirbaħ xi ħadd minnkom illi jaqta permezz tal-Facebook jew il-website tagħna ħajkun qed jirbaħ il-barbecue grazzi għal Heinz. Vera ħelu għak il-barbecue. Infakruhom fil-ktieb? Riċett oħra żdiedet ma' dan il-ktieb illum u intkom tistgħu issa takkwistaw minn hawn ftit ieħor għaliex ir-riċetti ħajjinaqdu kollha l-ġimgħa d-dieħla. Il-kotba jinbijaw 20 euro, 5 euro minnhom imorru għal Richmond Foundation. Tru fuq il-website u tkun tistgħu tibbukjaw minn hemmhekk. Dan ukoll japplika għal kxejjen jekk tixtiequ illi tieħdu waħda minn dawn il-kxejjen użati, imma fl-istess ħin ir-raġuni warahom hija xi ħaġa nobbli tajjeb għax grazzi għal Bull Europe jissapportjaw din l-organizzazzjoni li hija Grill for a Reason illi tgħin l-itfal jerġgħu jibdew jistudjaw timbnilhom skola tajjeb bis-saħħa tagħkom ukoll. Nofshom, in-nofs ieħor imorru għal Karità hawn Malta dejjem l-ewwel bid tagħha tibda minn ħames bid għax kemm waħda korreġiet. Tgħid offerta. L-ewwel offerta tibda minn 5,000 euro. Dak kollox għallum insellmulkom. Grazzi.